l-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu daħlu f'Kafarnaum. Mal-ewwel Sibt mar fis-sinagoga u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu mniġġes u qabad jgħajjad u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna, jien naf minn int il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu kmandah: iskot Alla u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu mniġġes lir-raġel beda jħabbtu ħafna. Għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-kull staġbu bdew jistaqsu xulxin u jgħidu: dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti bis-seta'? Sal-ispirti mnitsa jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilea. Il-kelma tal-Mejja tifħir lilek Kristi. F'dan ir-raba' ħadd ta' matul is-sena qegħdin inkomplu niskopru min hu Ġesu. U l-Vanġelu tal-lum jurina żewġ affarijiet importanti ta' min hu Ġesu. L-ewwel nett Ġesu huwa l-Imam. Huwa dak li ġie biex jgħallem, biex juri min hu tassew Alla. U allura Ġesu jmur fis-sinagoga. Ġeneralment il-Lud kienu jmorru s-sinagoga fil-jum tas-Sibt. Il-jum li fih huma kienu jinqatgħu mill-affarijiet ta' rutina mix-xogħol tagħhom biex hemmhekk f'dan il-post qaddis ikunu jistgħu jisimgħu il-kelma, jirriflettu fuq il-kelma tagħna. U allura Ġesu wkoll jinqeda b'dan il-mument imur fis-sinagoga ta' Kafarnaum biex hemmhekk ukoll huwa jisma' il-qari tal-Kotba Mqazza, il-qari mill-Antik Testament. Imma kien ukoll jispjega li dak kollu li nsibu fl-Antik Testament jilħaq il-milja tiegħu fil-persuna tiegħu stess. Ġesu jurina l-importanza tat-tagħlim. Aħna wkoll irridu nkomplu nitgħallmu, irridu nħallu l-Ġesu jkompli jgħallimna l-kelma tiegħu. Għax il-ħajja tagħna l-Islamija trid tkun mibnija fuq it-tagħlim li ħallilna Ġesu. Fit-tieni parti tal-Vanġelu tal-lum li kien moħħud minn San Mark, għandna dan il-miraklu li jagħmel Ġesu fuq dan il-bniedem li kien ippussessat minn spiritu imniġġes. Għall-kelma ta' Ġesu dan il-bniedem isib il-ħelsien, jillibera ruħu minn dan l-ispirtu. Naraw allura il-qawwa fejjieqa li kellu Ġesu. Ġesu li kellu s-seta li jagħmel il-mirakli, Ġesu li kellu s-seta li jneħħi dan l-ispirtu imniġġes. Ċertament dan ukoll importanti li naħsbu fuq aħna wkoll. Ġesu l-istess lilna jrid jilliberana, jrid jilliberana mid-dubiet tagħna, jrid jilliberana mill-iżbalji li aħna nagħmlu. Ġesu mhux se jikkundannana, imma fl-istess ħin Ġesu qiegħed ukoll iħeġġiġna biex nimxu warajh, biex ngħixu fil-grazzja tiegħu. Inkunu nies ħielsa, nies li ma nibżgħux inwasslu il-kelma ta' Ġesu.
mod speċjali anke wkoll bl-eżempji tagħna. Ejjew għalhekk f'dan ir-raba' ħadd ta' matul is-sena nilqgħu din l-istedina li qed jagħmilna Ġesu illum. Li nkomplu nitgħallmu, inkomplu niffurmaw lil nfusna kif wara kollox ukoll il-Knisja llum tħeġġiġna biex nagħmlu u anke wkoll biex ma nħallux li niġu skjavi tal-affarijiet ta' madwarna, skjavi tad-dubit tagħna. Imma nħallu l-Ġesu jaħlisna, jagħmilna bnedmin ġodda. Il-paċi